Fil-ħinijiet bikrin tas-sibt filgħodu. Priġunier fil-faċilità korrettiva ta' Kordin kellu joħroġ mill-ħabs b'ambulanza fi stat deskritt bħala kritiku f'inċident li jisset qajjem mistoqsijiet serji dwar il-mod kif ingħatat l-kura medika tiegħu. Skont informazzjoni li waslet Antinet News, is-sitwazzjoni tal-priġunier marret għall-ar fil-ħabs qabel ma ttieħed b'urġenza lejn l-isptar u spiċċa l-ITU. Il-każ qed jiġi eżaminat ukoll fid-dawn tal-allegazzjonijiet dwar il-mod kif ġiet amministrata l-kura medika fil-ħabs stess. Fi żvilupp sinifikanti żewġ infermiera allegatament waqfu milli jkomplu jaħdmu wara l-każ għalkemm qatt irid jiġi stabbilit jekk din il-miżura kienx sospensjoni formali, miżura amministrattiva temporanja jew parti minn investigazzjoni interna. Dan apparti li hemm tabib ewlieni sospiż ukoll għal ħafna żmien bla skrupli ta' xejn fuq il-każ ta' Erin Tanti. Net News jinsab informat ukoll li membri tal-familja tal-priġunier marru personalment fil-faċilità korrettiva ta' Kordin biex jitolbu spjegazzjonijiet mingħand l-amministrazzjoni. F'Jannar 2025 l-Uffiċċju tal-Ombudsman kien ippubblika investigazzjoni fuq il-faċilità korrettiva ta' Kordin u sab bad administration sistematika fil-perjodu eżaminat. Ir-rapport identifika fost oħrajn nuqqas mifrux ta' kjerezza dwar ir-ruoli u responsabbiltajiet, nuqqas ta' standard operating procedures adegwati u problemi fil-mod kif kienet amministrata il-faċilità. L-Ombudsman kien sab ukoll nuqqasijiet marbuta mal-osservanza tar-regolamenti tal-ħabs. Diversi sorsi li tkellmu ma' Net News fuq servizzi li nataw mill-klinika tal-ħabs spjegaw li hemm stennija għal prodotti u mediċini neqsin jew li qed idumu biex jaslu. Problema oħra ili t-tabib ma jkunx hemm il-ħin kollu u fil-festi u l-weekends jiġu biss meta jidħol xi priġunier.